Nilqawkom għal din is-sensiela ta' podcasts imbierek min jisma' fejn se niddiskutu temi bibliċi fejn ħafna minn dawn it-temi jistgħu jkunu anki domandi personali illi forsi dak li jkun u jisma' jitgħallem u jsib ir-risposta. Nilqa' il-Pastor Paul magħna kif ukoll il-Joseph Farrugia. Grazzi. Fejn se nistaqsikom xi domandi llum it-tema se tkun fuq it-talb fejn forsi dawn id-domandi jkunu anke domandi għal nisten barra li forsi jisaqsu l-hom infushom u forsi noqtu xi tweġiba milli jkollhom. Joseph, ħanibda bik. Għal xiex nirreferu meta nitkellmu fuq talb fil-privat? Tajjeb, meta ngħidu talb fil-privat li nkunu qed nifhmu huwa dak il-ħin apposta fejn persuna Kristjan jinqata' u jwarrab minn kwalinkwa ħaġa oħra ħanajtek minn attività jew distrazzjonijiet, isib dak il-post fejn jista' joqgħod fil-kwiet maqtuħ u f'dak il-ħin jiddedika biex jintaqa' mal-Alla. Jikkomunika mal-Alla, ħanajdu jkellem il-Alla u f'dak il-ħin ukoll jisma' l-Alla jkellmu mod speċjali permezz tal-Iskrittura mqazza. Jiġifieri talb fil-privat qed nirreferu għal dak il-ħin apposta li Kristjan għandu jkollu ta' kuljum biex jiddedikah għal relazzjoni tiegħu mal-Alla Trinità. Moment personali. Sewwa wisq. Ngħaddu għat-tieni domanda. Kemm huwa importanti li wieħed ikollu ħin kuljum iddedikat għat-talb personali? Huwa importanti, anzi ngħidu li huwa indispensabbli. Jekk int Kristjan titlob. Mhix kwistjoni jekk għandek titlob m'għandekx titlob, xi ħadd qal tarbija kif titwieled tibki. Kristjan kif jitwieled minn ġdid jitlob. Jiġifieri ngħidu li hija xi ħaġa bażika, xi ħaġa essenzjali, indispensabbli. Ma jistax il-Kristjan jekk irid jesperjenza l-milja tal-ħajja bħala dixxiplu ta' Ġesu ma jitlobx. U javvanza anke U javvanza l-qudiem fl-ispiritwalità fir-relazzjoni tiegħu fil-qdusija personali. Hija xi ħaġa ġifieri indiskutibbli. Il-Kristjan jitlob, m'hemmx dubju dwar dan. Infatti sal-bieraħ stess saqsini wieħed żagħżugħ għalli kemm suppost nitlob, kemm il-darba. Tifhem qatlu dak jiddependi fuq il-qagħda spiritwali dak li jkun. Aktar m'għandna xejn qal Alla, aktar ħanfittxuh konxjament, ġifieri aktar se nitkellmu miegħu. Tifhem, forsi mbagħad issib Kristjan forsi daqsxejn bieret milli jibda jitraskura t-talb għad-dannu tiegħu nnifsu. Kif qegħdin ngħidu, il-talb huwa nifs tagħna biex nżommu dik il-komunjoni, dik ix-xirka, tista' sejħilha ħbiberija wkoll ma' Alla. Il-ħallieq mal-ħlejqa. Aħna li aħna tant dipendenti fuq x'vera. Fil-fatt ma noqogħdu attenti mhux qed ngħidu li t-talb huwa xi liġi taf kif li jekk ma titlobx qed tikser xi liġi għax it-talb huwa gost huwa l-pjaċir ukoll tal-Kristjan, ġifieri huwa peace ħanajtek għax huwa peace sa ċertu punt imma li jintrefa' b'ċertu kuntentizza b'ċertu fer bi gratitudni biex xi toqol li suppost nitlob il-marelli taf kif ara qomt filgħodu għandi bżonn nitlob u ħoss dik il-peace illi jassarni għall-kuntrarju. Fimt hija l-ferħ tal-Kristjan illi qatta dak il-ħin u jiddedikah bħalma kwalinkwa persuna oħra li għandu xi gost jinnafa atleta l-pjaċir tiegħu li filgħodu għat-training. Jiġifieri mhuwiex huwa peace ma fl-istess ħin. Peace sabiħ. Peace sabiħ. Fl-istess ħin tiftaħ qalbek ukoll u taqsam dak li jkollok fuq qalbek. Tana ġifieri l-esperjenza umana turina aħna. Tallimna li għandna varjetà ta' esperjenzi li ngħaddu minnhom. Ġifieri t-talb għandu jkun ferħ, għandu jkun xi ħaġa li ma ngħaddux mingħajrha. Illa għaliex anke bih l-hemm, l-inkwiet, l-ansitajiet li konna nistgħu nqegħduhom quddiem Alla u nuru l-xejn tagħna għax it-talb huwa espressjoni tal-fidi tagħna. Il-fiduċja tagħna f'Alla illi nemmnu li huwa Alla ħaj, Alla veru missierna fis-smewiet illi kapaċi jassistina u jrid jassistina. U Alla l waqt jistedinna biex nersqu lejn kif il-Bibja sejjaħlu it-tron tal-grazzja, mhux tron ta' ġudizzju għalina, aħna wliedu. U Alla jridna nersqu lejh biex iberikna, biex kif qal Ġesu jekk
Minu minnkom il-missier li jibnu jitolbu ħobza u jagħtih ċaqa. Tifhem? Aħna li aħna ħżiena nafu nagħtu għotji tajba lill-uliedna, kemm aktar missiena fis-smewiet. U allura fil-għaddej miex għaddejjin rridu nżammu dik il-rubija, dik li naffiċinaw il-Alla. Ok. X'inhuma it-taqsimiet tat-talb fil-privat? Mistoqsija interessanti u naħseb ħafna nies ħatejnu għaliex. Għaliex issib ħafna li jgħidulek imma jien naqbad nagħmel fit-talb. Taf kif orrajt ngħid sib dak il-ħin ta' talb, bad imur hemmhekk u ma nafx laħ fejn nibda kif ħankompli qas fejn nispiċċa. Kultant li jkollna din l-informazzjoni li fit-talb hemm ċertu taqsimiet illi aħna jgħinuna nitolbu. U daw taqsimiet forsi nistgħu nsemmuhom fuq huma l-isbaħ mod li tibda t-talb huwa t-tifħil lill-Alla. Dik l-akklamazzjoni lill-Alla, ġifieri li inti tieqaf u tfaħħar lill-Alla għal dak li huwa l-minu. Ma tibdix bik innifsek, d-importanti fit-talb, aħna t-talb li nibdewh b'Alla. Ġifieri hemm dak il-pattern li wet irid iżomm qisu biex it-talb ikun iktar. Eżatt, dal-pattern jgħinna nerġgħu ngħidu mhux xi liġi bil-forsi timxi magħha u tagħmilhom kollha. Imma huwa ħaġa sabiħa li tibda billi tfaħħar l-Alla għal dak li hu. Ġifieri ftakar fl-attributi tiegħu min hu Alla, Alla ġust, Alla ġust, Alla ħanin, Alla qaddis fuq kollox. U qaddis, kemm hija importanti nibdew it-talb tagħna b'dal ħsieb dil-verità d-dusija tal-Alla. Għax kollox jinbidel wara dan. Ġifieri mbagħad nistgħu ngħaddu għar-ringrazzjament. Hemmhekk qed ħarsu għalejna nfusna u nirringrazzjaw il-Alla issa għal dak li tagħna, għal dak li jagħmel magħna. Mu nistgħu nagħmlu lista sħiħa. Barkit temporali, barkit spiritwali, l-ikbar barka li tagħna l-ibnu, eċċetera. U inti tista' tqatta' ħin tirringrazzja lill-Alla. Għandek ħin ukoll ta' ndiema fejn inti tieqaf u tirrealizza kemm inti nqast lill-Alla, kemm inti forsi ma rispondejtx li Alla kif suppost. U allura huwa ħin ukoll waqt it-talb ta' li titlob maħfra lill-Alla. Stqarrija ta' dnub. Kif dejjem ngħid. U għandna l-weda stupenda fil-Bibja li jekk aħna nistqarru dnubietna Alla fidilu ġust biex jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Ġifieri l-Bibja tistedinna biex mmorru għand il-missier. Anke Ġesu hekk għallimnux vera fil-missiera. Aħfrinna djuna bħalma ħfirna aħna l-midjunin tagħna. Allora dik l-istqarrija biex inti iżżomm kuxjenza tajba qudiem Alla. Tifhem, ma jkun hemm xejn li fixkel fil-komunjoni tiegħek. Eżatt, importanti għax balla ma nitqux. Alla jaf qlubna u x'vera. Jekk nidħlu nkunu ipokriti. Għadin niftehmu. Ġifieri dik hija wkoll xi ħaġa nistgħu nżidu fit-talb. Imbagħad għandek it-talb ukoll ta' suppliki ngħidulu, ġifieri kulħadd aħna għandna l-bżonnijiet tagħna minn ġurnata l-oħra, bżonnijiet materjali, enerġenali, bżonni spirituali. Dak huwa l-post u l-mument fejn inti l-Alla ittieħ u toffri l-bżonnijiet tiegħek. Again, taf li hu missier, taf li ħajtik dak li teħtieġ, dak li għandek bżonn. U allura toffrihomlu. Hekk int għandek l-ansjetà jgħidilna hu tuni l-ansjetajiet tagħkom, it-toqol tagħkom. U dan nagħmluh fit-talb ukoll. Imbagħad naħsbu f'ħadd ieħor kemm huwa importanti, ngħidulu hemm talb ta' interċessjoni. Mela inti tiqafx biċ-ċirku dejja tal-ħajja tiegħek biss u issa aħseb f'martek, f'żewġek, f'ulidek, f'missierek, f'ommok, fil-kollegi tiegħek fuq ix-xogħol, fil-ħbieb tiegħek l-iskola, ma' nies li ħadd intaqa' magħhom dak il-jum li forsi ma tafx. Ressahom quddiem Alla, itlob għalihom biex Alla jbirikhom biex forsi anke qiegħda bik biex twassal kelma ta' inkoraġġiment jew l-Vanġelu. Tista' twessa' ċirku wkoll pajjiżek, il-missjonijiet fid-dinja ġifieri. Hemm ħafna fuq xi titlob vera. Tista' titlob fuq ħafna affarijiet anke pereżempju tmexxija tal-pajjiż u affarijiet oħra. Eżatt, importanti li nwessaw iċ-ċirku għax inkella nispiċċaw nitolbu b'mod egoistiku biss. Imbagħad biex tikkonkludi tista' tagħmel diversi affarijiet, tista' ringrazzja Alla terġa', però min jikkonkludi t-talb jgħidula b'dedikazzjoni. X'inhu huwa? Kemm hija ħaġa sabiħa li tagħlaq it-talb tiegħek b'talba jew b'talb li tiddedika terġa' lilek innifsek għal Alla. Li toffrilu terġa' lilek innifsek. Mill-ħsieb tiegħek, il-qalbek, ix-xewqat tiegħek. Ta' kuljum il-bidu ġdid. Ġejja ġurnata oħra.
għax qed nassumu li t-talb qed titolbu fil-ħodu. Ħan offrilek li n-nifsi li tnejx għalik, għax il-bira ħadda. U għadha dek ma tafux. Tin il-qawwa tiegħek, tin l-ispirtu tiegħek ħalli ngħix, ħalli nkun dawl, ħalli nkun melħ għal din id-dinja u tala dak il-mod. Dawn huma ħanajtek it-taqsimiet ta' talb. Illi jekk toqgħod tirrefletti fuqhom tagħmel għal ftit minuti, il-ħin tiġi għamlejtu. U jekk trid tlaħħam kull waħda minnhom, mhux ħassib problema li tajt ma nafx x'ħanaqbad nagħmel u ma nafx kif nofsija nitlob. Solvi ħafna problemi. Xinis jaħsbu li ħadik il-nofsija titlob kif ħatgħaddi. Però idea biblika ħafna hija illi mat-talb inħaltu l-meditazzjoni. Meditazzjoni li inti tieħu ħinek u taħseb, tirrifletti. Għandek Alla l-ħallieq. Ġifi kull fejn tħares madwarek għandek l-mejjel meraviljużi tiegħu fil-ħolqien id-dinja tagħna bil-ġmiel, bil-meravilji kollha tagħha. Mbagħad għandek Alla bħala Alla ta' kull provvidenza kif qiegħed iriġi u jgverna l-univers tiegħu, l-ħolqien tiegħu. Dan li qed jgħid jista' jidħol f'kull taqsima. Ekku. U għandu jidħol f'kull taqsima għaliex iktar ma tirrifletti, iktar ma timmedita, aktar ħajkollok xi tajt ħanajtek. Jekk inti ma taħsibx, ma taqafx taħseb, ma ssibx xi tajt. Jiġifieri allura importanti li il-meditazzjoni tkun. U kważi intu titlob daw l-affarijiet, tibda tinduna l-importanza tat-talb. U kemm il-qoddim tibda tfittex din il-komunjoni inti ma' Mawlej. U xi ħaġa oħra wkoll ħafna nies iħobbu li jaqraw porzjon mill-iskrittura xi salm pereżempju. Taqra salm. Salm wieħed pereżempju ġini f'moħħi li l-barka tal-bniedem li lejlu nar jirrifletti fuq il-liġi tagħna. Jkun bħal siġra mħawla din xjat tal-ilma li tagħti il-frott fi żmien għall-werqa tagħha ma tidbilx. Ġifieri meta inti ftaħtlek innifsek l-qalbek, ejsak biex qed titgħawwem fil-verità tal-iskrittura, għandek diġà materjal illi bih tista' tikkomunika magħna. Isek għandek two-way traffic, Alla qed ikellem lilna, aħna nkellmu lilu. U dik hija l-ogħla tip ta' ħbiberija jista' jkollna magħlu. Is-salmi stess jigwidawk ukoll. Żgur. Fis-salmi għandna t-talb ta' Pawlu l-Apostlu li ħallilna dwar xiex qed jitlob għall-aħwa pereżempju fid-diversi knejjes. Il-problema tagħhom stess. Tajjeb wisq. X'diffikultà wieħed jiltaqa' magħhom fit-talb? X'taħseb ġew? Meta jiġi Kristjan jipprova jitlob ħajntaqa' ma' diffikultajiet. U nibqgħu ċerti li l-ewwel diffikultà li ħabbat wiċċu magħhom hija tfixkil kif ngħidu tal-għadu ta' ruħna Satana u d-demonji tiegħu. Satan ma jaħmilx l-Kristjan jitlob, jgħidu l-żewġ affarijiet li iktar ma jaħmilx huwa t-talb u l-predikazzjoni tal-kelma. U allura ma jaħmilhomx għax sintendi jaf il-valur benefiċċju li jħallu, allura ħajamel minn kollox biex jattakkom u jiffixkilhom. Ġifieri jekk inti tintaqa' ma' diffikultà normali. Sewa, ġifieri dik waħda. Imbagħad hemm diffikultajiet oħra. Nistgħu nsemmu l-laħam tagħna, ġisibna stess. Ġismek għajjien, ħajt tippreferi tibqa' rieqed. Dak il-bniedem il-qadim ngħidulu li għadu hemm u li għadu jissara jgwerra kontra l-ispirtu. Allura ħanintaqgħu ma' ħsibijiet fil-li ħatmur titlob li taħseb fuq xi ħaġa fuq ix-xogħol, ġifieri ġisem tagħna ukoll ħajfix kienna bid-dubji pereżempju. U tiskanta kemm dak il-ħin iktar jiġu kultant. Appunt, dik hija diffikultà li ntaqgħu magħhom. Insemmu wkoll pereżempju esperjenzi passati li għandu x'jaqsam magħhom it-talb. Pereżempju inti tajt u jiena provajt nitlob u qatt ma rnexxieli u jiena tlabt il-Alla u ma semanix. Mela allura noqgħod nerġa' nitlob. Dan huwa l-ment li nisma' ma' ħafna nies tajjin, ġifieri xi jiġu biex jipprattikaw il-disċiplina tat-talb. Jilmentaw ħafna illi Alla ma semanix. Tifhem, jista' ninsew li Alla għandu il-provvidenza segreta tiegħu kif u x'fatta jonora t-talb tagħna. Aħna rridu nimxu bil-fidi, mhux bil-viżjoni. Tifhem, ġifieri nistgħu nkunu ċertissimi illi Alla għandu id-dnejn miftuħa għall-għaj ta' tawliedu. Diffikultà oħra hija għax hawn min jgħidlek isma' tlabtu ma ħassejt xejn. Fimt?
mhux importanti, jew mhux ħanajtek essenzjali li tħoss xi ħaġa li jekk taf li Alla qiegħed hemm trid tħossu bil-fors, ħajkun hemm drabi mela li Alla jberikna din l-esperjenza li verament ħanajtek l-ispirtu tagħna u nħossu l-preżenza imma da mhux dejjem. Il-birat tlabt jew xarilu tlabtu ma ħassejt xejn. Timxiex fuq il-ħass għax kif jgħidu jekk timxi fuq il-ħass tiżloq. Is-sentimenti huma sbieħu tajbin, però mhumiex essenzjali. Aħna li ngħidu huwa li inti ħadd kompli tippersisti f'dik il-linja għax taf illi bija inti qed tigglorifika lil Alla, qed issebħu qed tonorah. Alla l-istedinna jien mhux ħanibqa' lura milli navviċinah meta hu qiegħed jgħidli ejja fiħdani. Qed tifhem? Fil-fatt li qed tgħidu għax huwa tajjeb ħafna u domanda importanti għax kemm il-darba minn esperjenza tiegħi nisma' kemm nitlob imma qatt ma jismani, kemm nitlob imma l-xejn. Ma fl-istess ħin hawnhekk tajtu informazzjoni biżżejjed illi dak li jkun jifhem għal xi. Hawnhekk qed tinduna wkoll li ħafna drabi t-talb huwa egoistiku. Kif għadna t-taqsimiet. Fija. Fimt? Ma semani stenna, inti titlob biss il-bżonnijiet tiegħek. Jekk inti qed tapplika dawk ħanajtek it-taqsimiet, il-Alla meta għandek faħru. Dejjem għandek faħru, għax dejjem jistħoqlu t-tifħir tiegħek, tħoss jew ma tħoss, semmak jew ma semmakx, għandek aptit jew m'għandekx aptit. Ġifi dawk it-taqsimiet importanti. Imma mbagħad ukoll pereżempju fil-Iżajja u fis-Salmi għandna ħafna l-idea ta' nistennew lil Mulej għal żmien propizju meta hu iweġġibna. Ġifieri anke David nisimgħu kemm il-darba Mulej jisma' l-għajta tiegħi mill-fond tal-art qiegħed insejjaħlek. Ġifieri David ma qaddisin u nies fidili oħra matul iż-żminijiet, ġifieri ħass li Alla qed ngħajatlu u jisu tifhem tali daru. Frattant, Alla juża dawk il-żminijiet imwera ħansejħulhom hekk sabiex iqawwi l-fiduċja tagħna fih, is-sapportu tagħna fih. Qed tifhem? Sabiex meta mbagħad nirċievu l-barka, dik il-barka tkun ħafna oħla. Eżatt, minna perseveranti iżjed. Eżattament. Ekku. Tajjeb wisq. X'għajnuniet provdjenna Alla? Tajjeb nsemmu għamaliex mhux biss diffikultajiet. Imma Alla ma jgħidilniex ma jistidilniex nagħmlu xi ħaġa mingħajr ma jtina l-għodda ħanajtek u l-għajnuniet. U ċertament l-ikbar għajnuna u l-ewwel għajnuna ħanajtek mhux huwa l-Ispiritu Santu. Spiritu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u jgħinna fit-talb. Di ma rridux ninsewha. U mhux biss meta ħossuna dgħajfa wkoll, imma again tajjeb li nibdew it-talb tagħna b'din konsapevolezza, b'din l-awareness li rrid nitlob l-Ispiritu Santu biex jgħinni. Ħajmexxini dan il-ħin ta' talb. Dik hija l-għajnuna li Alla tagħna għat-talb. Ma nkunux preżuntużi jew ngħidu isma' għandna esperjenza biżżejjed sirna professional, nies professional u naqbdu naġlu. Le, importanti li dejjem imexxina l-Ispiritu Santu. Ma l-Ispiritu Santu semmejnija diġà hija l-kelma ta' Alla. Mod speċjali ċertu kodba tas-Salmi, ktib tas-Salmi u wkoll kif semma Paul anka ċertu talb prinsibu. Kemm huwa importanti li nimitawh, li nkunu ispirati minnu. Għax inkella naqgħu forsi fi żball li nkunu naqra waħda superfiċjali fit-talb tagħna u nitolbu biss għal dawk l-affarijiet. Sa tiġi rutina wara. Le, manka it-talb tagħna ma jollix il-fuq. Meta naqraw dat-talb tal-Apostlu Pawlu, tal-Apostlu l-oħra, naraw it-talb elevat. U vera, irridu nitolbu fejn aħna, ma tajjeb li dejjem nelevaw it-talb tagħna biex ikun iktar rik u sabiħ. Ġifieri daw iż-żewġ għajnuniet ma nistgħux ma nsemmuhomx, insemmi oħra, forsi imbagħad inżidu xi ħaġa oħra wkoll l-esperjenza ta' nies li talbu jitolbu. Kemm hija importanti dina. Għandha x'taqsam ma' dak li għadna, però madwarna nittama hemm irġiel hemm nisa li huma nies ta' talb. Li ilhom jitolbu, li talmu jitolbu, li talbu fi żmien tajjeb, fi żmien diffiċli, allura ġabu ċertu esperjenza. Kemm huwa importanti nitalmu mit-talb tagħhom, dik jgħinuna forsi fil-prayer meeting. U anke jekk għandna diffikultajiet, navviċinawhom. Isma' u nitolbu parir.
dwar kif nista' nitlob aktar, kif nista' nitlob aħjar. Kentejn ġifieri anke tal-f'kongregazzjoni hawnhekk. Dika għajnun oħra. Il-laqa tal fil-Knisja hija essenzjali għal kobor spirituali tagħna. Nara pereżempju nies li jingħaqdu mal-komunità tagħna fil-bidu ma jkunux jafu kif jitolbu. U ovvjament birrieda tajba u da tipprova tavviċinhom u tgħidilhom. Isma' ma tasbix kont qed tkellem jew tinforma lin-nies flok ma titkellem malla u jgħidu iva vera. Ġifieri l-aħjar skola biex inti tavvanza fit-talb hija illi titlob mal-qaddisin tal-Alla. Man-nies illi diġà jafu il-Alla x'hemmhekk inti qed tiddakkar minnhom, qed tinfluwenza ruħek minnhom. Ġifieri hija esperjenza ħajja din, qed tifhem. Plus naħseb anke tħoss iktar il-preżenza tal-Ispirtu Santu dak il-mument tat-talb. Żgur. Għajnun oħra huwa t-talb innifsu fis-sens li ħafna jgħidulek li titgħallem titlob, itlob. Eżatt. Mbagħad anke l-esperjenza tiegħek jgħinuna. Ġifieri waqt li qed titlob inti bħal bniedem li jibda jsuq ir-rota, għall-bidu ħajbda żerek, x'għajnuna għandu. Forsi kun għadu żgħar jagħmlu dawk ir-roti imma mbagħad l-esperjenza tiegħek ħaxka natura x'dar bis-saħħa jgħidlek darba oħra. Ma nagħmilx. Ġifieri dik jgħinuna kbira. Illi nitalmu wkoll waqt li qed nitolbu. Qegħdin niftehmu ġifieri dawn Alla ma jitlaqniex infeddu għal rasna f'kwalinkwa erja, mod speċjali fit-talb. Ġifieri jagħtina ħafna għajnuna u wkoll jagħtina l-assigurazzjoni tiegħu illi kif kienet jgħid Pastor Paul, aħna nistgħu nitolbu aħjar, mhux qed nitolbu ħażin, mhux qed nagħmlu xi dnub, qegħdin niftehmu illi isma' għamil xi żball aħjar ma titlob xejn. Imma bħal kwalinkwa relazzjoni, mhux hekk aħna relazzjonijiet ta' bejnietna jantejbuhom. Ma jeżistix li huma diżastru, fimt, ġifieri. Mod imbagħad dejjem tavvanza quddiem. Appunt, ġifieri qed nitkellmu dwar kif nistgħu ntejbu billi nużaw l-għajnuniet u naffaċċjaw id-diffikultajiet dejjem biex intejbu. Hemm ukoll kotba klassiċi miktuba matul iż-żminijiet, ġifieri, jiġi frasi pereżempju only a prayer meeting ta' Spurgeon. U hemm oħrajn, ġifieri dawn kodba li ħanejdek b'mod prattiku iwieġbu d-diffikultajiet ta' dak li jkun biex l-ostakli jittaħħu minnhom. Li bommu jkun jistanku jitgħallem. Jiena personalment waħda mill-ikbar għajnuniet, eżatt kif qed iżemmi Paul, kienu l-kodba. Vera taqra, imma inti qed iġġib dik l-informazzjoni illi mbagħad meta tiġi għall-prattika konxjament u ġieli inkonxjament ħatibda tpoġġiha ġifieri wkoll jiena l-valur li nagħti għall-kodba tajbin. Eżatt, jgħalmu tagħmel il-passiv dawn fuq it-talb minn irġiel tal-mulej ħanajdu hekk importantissima. U hekk bniedem jgħidlek x'fejn ħanaqra again itlob parir. Ta' min għandu esperjenza, ta' min għandu librerija mimlija bl-kodba u jista' jgħidlek ara. Forsi jaffej qiegħed aqra dal-ktieb. Żgurismu ħassib għajnuna. Żgurismu naħseb differenti ħafna. Jgħidu li s-suġġett tat-talb huwa l-iktar suġġett li nkitbu kodba fuq u però l-iktar suġġett li mhux prattikat. Mhux prattikat. Ġifieri mhix imkien nibdew. Proverbju Ċiniż jgħid li vjaġġ ta' 1000 mil jibda bl-ewwel pass. Ġifieri ma rridux, irridu nitlu jekk aħna ta' bilħaq dixxipli ta' Ġesu għallimna kif nitolbu, tagħna l-missierna 6 petizzjonijiet mill-aqwa illi tista' tiftaħhom, tista' tiżviluppahom. Tifhem, pereżempju, tgħidli kif tiżviluppahom. Aqra l-katekiżmu qasir ta' Westminster, pereżempju, miktub fis-seklu 17 għadu relevantissimu sal-lum il-ġurnata, illi jagħtik kull petizzjoni jiftaħilek, jiżviluppha biex isma' din hija talba propja, ara daqsxejn. Allura għandek jisu l-għalqa quddiemek miftuħa biex inti timraħ fija. Kemm wieħed m'għandux jaqta' qalbu wkoll. Ma il-perseveranza importanti. F'kull aħna il-Kristjan il-diffikultajiet hemmhekk qegħdin, l-ostakli hemmhekk qegħdin. Kollox ifixkilna illa qegħdin ngħixu f'dinja illi hija ħażina, illi hija kontra Alla. U allura kif qal Ġesu qed nibgħatkom bħal naċ fost il-pub. Qed tifhem hemm ħafna perikli, però ma jfissirx li aħna disfattisti, le. Il-dixxipli ta' Ġesu huma aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U allura jekk Ġesu tagħna dar riżors
qawwi tat-talb, ejjew nużawh. Tajjeb, u kif qal anka Joseph, l-Ispirtu Santu sejnek tigwidak bħala paraklitu tagħna. Ekku. Naddu għall-aħħar domanda. Fil-verità, tagħmel differenza jekk wieħed jitlob jew ma jitlobx? Naħseb domanda naqra. Tagħmel differenza jekk wieħed jieħu nnifs. Jew le. Jew jekk wieħed jiekol. Jew ma jekolx. Jew ma jekolx. Tiċċajta. Tagħmel ħafna differenza. U d-differenza li tagħmel huwa għaliex fit-talb aħna nirċievu benefiċċji numerużi. Jiġifieri l-benefiċċji li nirċievu mit-talb huma ħafna. Allura bil-fors tagħmel differenza. Again, l-ikel. Jekk inti tikol ikel healthy, san, fehim? Ħadd tagħmel differenza ma tħares fil-mera u żgur li ħadd tagħmel differenza. U jekk ma tikolx, ħadd tagħmel iva tagħmel u ħadd tidher id-differenza fil-ħajja tiegħek, fil-karattru tiegħek. Kemm il-karattru tagħna jinbidel u għandu bżonn jinbidel. Fil-valuri tagħna, fil-prijoritajiet tagħna, kollox ħajinbidel, jiġifieri l-fidi tagħna tissaħħaħ, l-imħabba tagħna li Alla Trinità tissir aktar sħuna taħraq iktar, it-tama tagħna tiżdied. Il-kuraġġ tagħna li għandna bżonn biex ngħixu, daw kollha benefiċċji minn fejn jiġu hekk jaqgħu mis-sema mingħajr ma tagħmel xejn, dawn huma kollha riżultat huma benefiċċji li nirċievu fit-talb. Biex nikkoreġi, anzi nirċievu għax qed nintaqgħu malla fit-talb. Dak Alla illi f'dak il-ħin jibdilna qawwina, jimlina b'dak kollu li għandna bżonn. U żgur li tagħmel differenza li nintaqgħu malla fit-talb. Huma ingredjenti għal l-ikel spiritwali tagħna u fl-istess ħin. Hija trasformazzjoni segreta li kważi jaqas inti ma tinduna biha, imma l-bidla ma tkun qed tissir fil-konkret, da bħal meta Mosè tala fuq il-muntanja għatta 40 jum ma' Alla fil-preżenza talla. Meta niżel mill-muntanja Sinaj u ltaqa' man-nies wiċċu qed jiddi u ma kienx jaf in-nies rawh imma ma ndunax. Qed tifhem? Ġifieri dik il-komunjoni tagħna mal-Alla hija l-oħla u l-aqwa barka immaġinabbli jista' jkollna. Nirringrazzjakom tal-qajtu l-istadina li nispera li intom is-semmija ħadtu frott tajjeb minna x'vera kienet interessanti fej forsi lqatna xi punti li nistgħu laqtukom fid-diffikultà tagħkom fit-talb. Nirringrazzjakom mill-qalb min-naħa ta' Pastor Paul u Joseph Farrugia. Jien Ingrek nirringrazzjakom li segwejtuna nilqgħukom għal darb'oħra. Saħħa u barkiet.